Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-festa kbira ta' San George, il-patrun tagħna, u ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna ħalli nidħlu denjament biex niċċelebraw kif jixraq dan is-sakrifiċċju tal-Ewkaristija. Nitolbu maħfra flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirijiet. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo.
Nitolbu infaħruk mulej għal-kobor tas-seta tiegħek u fiċ-ċokontana nitolbuk biex aħna bnedmin dajfa ikollna dejjem l-għajnuna f'waqta ta' San George li fil-martirju tiegħu sar jixbaħ lill-ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni, ħarist u ara, kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda, minn kull ġens u tribù, minn kull poplu u lsien, weqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf, libsin il-biesi twal bojot u bil-frijej tal-pan f'idejhom. U għollew leħinhom u bdew jgħidu: Is-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u lil-ħaruf. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erba' ħlejjaq ħajjin u jinxteħtu wiċċhom fl-art quddiem it-tron jagħtu qima lill-Alla u jgħidu: Amen, it-tifħir u l-glorja, il-erf, ir-rat ta' ħajr u l-ġieħ, il-qawwa u s-saħħa lill-Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qabad u staqsini: Dawn li għandhom il-biesi twal bojot fuqhom min huma u minn fejn ġejjin? Inti taf, Sinjur, qedlu jien. Imbagħad qalli: Dawn huma dawk li ġejjin bit-taħbit il-kbir u li l-biesi tagħhom ħassluhom fid-demm tal-ħaruf. Għalhekk jinsabu quddiem it-tron tal-Alla, lejlu nar jaqduh fit-tempju tiegħu. U dak li qiegħed fuq it-tron tagħhom jaħodhom jagħmru taħt il-kien tiegħu. Ma jbatux aktar ġuħ, anqas għaġġ ma jagħmel bihom aktar. Ix-xemx ma taħkimhomx, anqas ebda omma. La darba l-ħaruf li hemm f'nofs it-tron ikun ir-raj tagħhom u hu iwassalhom ħdej lejjun tal-ilmijiet tal-ħajja u Alla jixxottalhom kull dema minn għajnejhom. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Confitemini Domino, quoniam bonus, quoniam in seculum misericordia Dica nunc Israel, quoniam bonus, quoniam in seculum misericordia eius. Dicant nunc, crediment Dominum, quoniam in seculum misericordia eius. Lapidenquam reproba verunt edificantes, hic factus est in caput anguli, ad Domino factum est istud, et est mirabile in oculis nostris, ec est dies, quam fecit Dominus, exultemus et letemur in ea. O Domine, salvo me fac, o Domine, da prosperitate,
benedictus qui venit in nomine Domini. Benedicimus vobis te domo Domini, Deus Dominus, et illuxit nobis. Alleluia. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Aziz, ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, li hu min-nisel ta' David, skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jiena mbagħti sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhix marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hi ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Imma inti imxejt warajja fit-tagħlim tiegħi, fl-imġiba tiegħi, fil-pjan u twemmin tiegħi, fis-sabar, fl-imħabba u fil-perseveranza tiegħi, fil-persekuzzjonijiet u fid-batijiet li ġew fuqi f'Antjokja, f'Ikonium u fl-Istra. X'persekuzzjonijiet għaddejt minnhom, iżda ħelisni l-mulej minnhom kollha. U dawk kollha li jridu jgħixu tajjeb fi Kristu Ġesu, il-koll jgħaddu mill-persekuzzjoni.
Il-mulej ma'kom. Għari mill-Evanġelju maddes kon San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Jien għaddilja vera u l-missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtagħha u kull waħda li tagħmel frott jiżborha u jnaddafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġan daf minħabba l-kelma li għedtilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minn anfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja, intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih, da jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad frijej bħal dan jiġbruhom u jixtħuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din hi l-glorja ta' missieri, li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxiepli tiegħi. Verbum Domini. Fl-ittra tiegħu lill-Efesejn, San Pawl jistedinna biex nilbsu l-armatura ta' Alla. U jgħidilna hekk. Għalhekk ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla. Ħalli tkunu tistgħu tieqfu fi żmien il-ħażen. U wara li tkunu għamiltu ħilitkom kollha, iżommu weqfejn. Żommu sħiħ, mela. Ħasmu ġenbejkom bil-verità. Ilbsu il-kurazza tal-ġustizzja. U xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelju taslim. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li bija tistgħu titfu il-vleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin. Ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni u waqbdu x-xabla tal-Ispirtu li hi l-kelma ta' Alla. Kieku jkollna niffukaw il-lejla fuq ixbija sabiħa ta' San Ġorġ u nirriflettu ftejt fuq l-armatura li bija u mlibbes. U nippruvaw narfu it-trasformazzjoni, il-bidla, illi jagħmel dan iż-żagħżugħ li minn soldat tal-Imperu Ruman jibqa' soldat imma din id-darba ta' Ġesu Kristu. Jiena naħseb li nistgħu impoġġu fil-professjoni ta' dan iż-żagħżugħ il-ħajja, il-professjoni. L-esperjenza tal-parti l-kbira ta' kif inqattu il-ġurnata, l-esperjenza tax-xogħol ta' kull wieħed u kull waħda minnha, is-sejħa li l-mulej qiegħed jagħmlilna min għandu professjoni u min għandu oħra. U kif San Ġorġ
kien kapaċi ibiddel l-elementi tal-gwerra, tat-taqbida, l-elementi tal-vjolenza, l-elementi tas-saltna tad-dlam, is-saltna tal-Imperu Ruman, f'elementi tat-tjubija, f'elementi ta' mħabba, f'elementi ta' ħnina, f'elementi ta' fidi f'Ġesu Kristu, f'elementi ta' pożittività, ta' ottimizmu. Jiena naħseb li ikollna ħafna fuqiex mhux biss nirriflettu imma fuqiex naħdmu. Ikollna ħafna x'ngħixu. San Ġorġ jallimna din il-kapaċità tat trasformazzjoni. Jallimna din il-kapaċità ta' konverżjoni kontinwa f'ħajjitna. Kapaċità illi ma tintemm qatt, tintemm biss mal-mewt. Jgħidilna San Pawl, ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla biex tistgħu tieqfu fi żmien il-ħażen, fi żmien il-kumbattiment. U aħna qed ngħixu fi żmien il-kumbattiment. Maħniex ngħixu iż-żmien tal-kumbattiment tal-persekuzzjoni tal-imperaturi Rumani illi fija għex San Ġorġ fit-tielet seklu u fil-bidu tar-raba' seklu. Imma qegħdin ngħixu żgur kumbattiment ieħor. Il-rridu inħejju ruħna għalih biex ma nħalluhx ibattina, ma nħalluhx ikissirna. U jkompli San Pawl, din l-armatura ta' Alla mhux biss tiddefendikom fi żmien il-ħażen, imma wkoll iżżommkom weqfin. X'jiġifieri iżżommna weqfin? Iżżommna brasna merfuqa l fuq. Iżżommna b'dinjità, iżżommna gburejn mill-identità tagħna ta' Kristjani, ta' Nsara. Iżżommna weqfin, m'għandna għalfejn nistħu minn ħadd. U kif il-figura ta' Ġorġi, kif l-eroiżmu ta' Ġorġi jispikka iktar fil-mument fejn hemm kuntrast kbir bejn dan iż-żagħżugħ u l-bqija tal-mentalità, il-bqija tad-dinja li qiegħed jgħix fiha. Hekk ukoll aħna imsejħin minn San Pawl, ma ninsewx illi kien biss ftit ta' żmien qabel li nkiteb dan li qiegħed jitkellem minnu San Pawl. Aħna wkoll imsejħin biex nispikkaw mhux bis-superbja, mhux bil-vjolenza, mhux bil-prepotenza, imma bit-testimonjanza, bil-marturija bix-xhieda tal-fidi tagħna biex bħalu f'din id-dinja tagħna inkunu wkoll dawl fid-dlam. U kif? Bliema mod. Bliema mod illum nistgħu nilbsu din l-armatura ta' Alla. Ħasmu ġenbejkom bil-verità. Il-kol kemm aħna għalmenu l-irġiel inħobbu nżommu ċ-ċinturejn li jorbotna, li jżommna sodi. X'inhu l-ħeżiem? It-terħa li kienu jdawru magħhom l-anzjani tagħna. Iċ-ċintura li jżommhom sodi. X'ifisser dan? Is-sens ta' sikurezza illi kull wieħed u kull waħda minna għandna bżonn fil-ħajja tagħna. U minn fejn ser inġibuha is-sikurezza? F'soċjetà fejn kulħadd iħossu insikur, fejn ħadd m'għadu żgur minn xejn, lanqas mill-iktar affarijiet li darba kienu elementari u moħħna mistrieħ minnhom. Is-saħħa tagħna illum f'dan iż-żmien li qegħdin ngħixu u li għall-grazzja tal-Alla ħerġin minnu. Ix-xogħol tagħna, il-fiduċja fl-oħrajn, ir-relazzjonijiet mal-oħrajn. Fejn hi s-sigurtà, is-sikurezza tagħna jekk mhux fil-verità. X'jiġifieri nkunu żguri, insibu s-security tagħna fil-verità. Il-kapaċità li nkunu nafu lilna nfusna. Il-kapaċità li nħarsu lejna nfusna bl-għajnejn ta' dak li għamilna. Il-kapaċità li nqisu li nkejlu lilna nfusna bil-valuri, bil-qisien tal-Vanġelu. Din hija l-verità. Inħarsu lejna nfusna ħafna drabi hemm bżonna ħafna fid-dinja tal-lum bħarsa ta' ħnina
kif iħares lejna Alla. Inħarsu lejn l-oħrajn b'ħarsa ta' ottimizmu, b'ħarsa ta' inklużjoni. Din hija l-verità. Inħarsu lejn anfusna b'realiżmu. Nafu li aħna nies dgħajfejn, nafu li aħna nies li żbaljaw u jkollna saħansitra ħniena minn nfusna. Għax jekk ma jkollniex ħniena minn nfusna, jekk ma nħossux il-ħniena ta' Alla lejna, jekk ma nħarsux bl-għajnejn tal-ħniena li bihom iħares Alla lejna f'Ġesu Kristu ibnu imsalla palina fuq is-salib, kif se nissaportu mhux lill-oħrajn imma lil nfusna? Kif se naċċettaw mhux lill-oħrajn imma lil nfusna? U din hija essenzjali għas-sikurezza, għall-fiduċja li għandu bżonn li jkollna il-kol kemm aħna fina nfusna u fid-dinja ta' madwarna, f'dinja ta' dubji, f'dinja ta' inċertezzi, f'dinja fejn kulħadd jipprova jikkalkula diġà minn qabel u jinfaxxa rasu diġà minn qabel għax jaf li llum jew għada jew jaħseb li llum jew għada se jkissirha. Araw ftit x'inhu jiġri fil-koppji li qegħdin iħejju ruħhom għaż-żwieġ. Dawk li qegħdin jippruvaw jippjanaw li jgħixu ħajjithom ma' xulxejn u għal xulxejn. X'inhu jiġri? Diġà qegħdin jippruvaw iħejju ruħhom diġà minn qabel ma naqdu flimkien għal x'jista' jiġri jekk nisseparaw. X'jista' jiġri jekk ma nibqgħux flimkien. Xi fisser dan? Illi l-ħżiem tagħna, iċ-ċenturin tagħna mhux ibbażat fuq il-verità. Mhux ibbażat fuq il-verità ta' Alla, imma bbażat fuq ix? Ibbażat fuq il-flus. Ibbażat fuq id-dubju fil-persuna l-oħra. Ibbażat fuq l-inkapaċità tagħna li nkunu fidili tassew lejn xulxejn. Mhux iktar ibbażat fuq il-verità ta' Alla li għandu fiduċja fija, li jħobbni, jilqani, jaċċettani u jaħfirli u kif jagħmel miegħek u jistiden lili biex dak li Alla jagħmel miegħi nagħmlu miegħek ukoll. Ilbsu l-kurazza tal-ġustizzja. Il-kurazza li mhux biss tiddefendi lil San George, mhux biss tiddefendi lil bniedem, imma l-kurazza hija is-sinjal, is-simbolu tal-ambizzjoni, is-simbolu tal-kuraġġ, is-simbolu tal-ftaħir. Fejn hu il-kuraġġ tagħna? Fuq iex nibbażaw l-ambizzjoni tagħna? X'irrid nilħaq jien? Kif kolli nagħti isem lill-kurazza tiegħi biex jien niftaħar fil-ħajja tiegħi. X'inhu l-ftaħir tiegħi? San Pawl jgħidilna fl-ittra lill-Efesejn, jgħidilna li l-ftaħir tiegħu, il-kurazza tiegħu hija l-ġustizzja, kif kienet ta' San George. X'jiġifieri l-ġustizzja? Mhux sempliċement jien nagħtik dak li ħaqek u inta tini dak li ħaqni. Il-ġustizzja fl-Iskritturi wisq iktar minn hekk hija t-tjubija, hija l-qdusija, din hija l-ġustizzja. It-tjubija, il-pożittività, dak li hu tajjeb fil-persuna tiegħi. Meta jien fil-ħajja tiegħi nipprova nimxi l quddiem u nistinka għall-aħjar tiegħi imma mhux biss, imma wkoll għall-aħjar tal-oħrajn. Ħafna drabi aħna bil-kelma żvilupp, bil-kelma suċċess, li ħafna drabi jkun il-ftaħir tagħna. Nifhmu biss li nkun sew jien, li nkun aħjar jien. Imma jekk kulħadd jirraġuna b'dan il-mod, nispiċċaw biex neqirdu lil xulxejn. Nispiċċaw biex il-ħajja tiegħi tkun il-mewt tiegħek u l-ħajja tiegħek tkun il-mewt tiegħi. Mhux dejn il-qdusija, mhux dejn it-tjubija, mhux dejn id-dikajosune, il-ġustizzja li jitkellem minna San Pawl u t-Testament il-ġdid. Mhix dejn it-tjubija li jridna nikbru fija, li jridna niftaħru bija San George il-lejla. It-tjubija mejxajr ix-xewqa tagħna, din it-tensjoni salutari li għandu jkollu kull wieħed u kull waħda minna, tensjoni f'saħħitha li jimxi l-qudiem bħala persuna. Imma biex nimxu l-qudiem bħala persuni individwali ma nistgħux nagħmlu din il-biċċa xogħol waħedna. Irridu bil-fors nimxu l-qudiem flimkien. Xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelju taslim. Ilbsu is-sandli tal-ħeġġa tal-aħbar it-tajba tal-paċi. Kull fejn tkunu xerdu il-paċi. Jalla ix-xewqa li tagħmlu t-tajjeb,
Ix-xewqa li xxerdu l-paċi kull fejn tkunu tkun il-motor, tkun l-enerġija, ikunu l-ġwiena li jmexxukom, li jibbuttawkom fil-ħajja tagħkom ta' kuljum. Ix-xewqa li kull fejn tkunu iġġibu sliem, li kull fejn tkunu tagħtu sens ta' tama, tagħtu sens ta' ottimizmu, kull fejn tkunu u ma' kull min tiltaqgħu, kif jgħid Ġesu fil-Vanġelu, fid-dar fejn titħlu għidlu isliem lil din id-dar u lil kull min joqgħod fija, lil kull min jammar fija. Il-ħajja tagħna tkun tixbaħ lil ta' San Ġorġ. Jekk minflok noqogħdu nimpikaw fuq affarijiet żgħar, fuq affarijiet li għaddu, fuq dettalji, nispiċċaw ninfirdu, nitkissru minn xulxejn, mhux biss il-koppja, imma ħafna drabi familja fiha nfisha. Il-familja tad-demm illi verament kultant dak id-demm isir sem minħabba affarijiet li huma aċċidentali, mhumiex importanti, u l-motor li jkun imexxina, il-motivazzjoni li jkunu iqanqlu l-riġlejna biex jimxu l-qudiem fid-deċiżjonijiet u fl-għażliet tagħna, ma jkunx xajr il-kompetizzjoni, ma tkun xajr il-kilba l-ġejt, il-kilba l-flus. Ejjew il-lejla verament nitalmu minn San Ġorġ, ma nħalluhx statwa tal-ġibs jew tal-injam sabiħa kif inhi fuq pedestal, imma nagħmluha ħajja fil-persuna ta' kull wieħed u kull waħda minna. San Ġorġ dan li jixtieq, illi jkun verament preżenti fis-sentimenti, fil-mod ta' kif nirraġunaw, fl-għażliet li aħna nagħmlu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Faċli ħafna li aħna nieħdu gost, li aħna nċabċbu, li aħna nifirħu u nagħmlu sew bil-festa u bl-istatwa ta' San Ġorġ. Iktar impenjattiva il-ħajja tagħna ta' nsara jekk trid verament tkun ħajja Ġorġjana, jekk trid verament tkun ħajja Kristjana. San Pawlu kompli jgħidilna, ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi. Iddefendu lilkom infuskom bil-fidi biex niddefendu lilna nfusna. Meta nkunu attakkati aħna biex niddefendu lilna nfusna bil-manuvri, xi drabi bil-korruzzjoni, xi drabi bil-prepotenza, xi drabi billi nitelgħu minn fuq spallejn ħaddieħor, b'dan il-mod niddefendu rwieħna. San Pawlu jgħidilna ddefendu rwieħkom bil-fidi. Xi ġifieri bil-fidi? Bil-fiduċja tagħna falla. Bil-fiduċja tagħna falla. Fil-providenza ta' Alla li ma jitlaqniex, falla li lilna jħobbna tassew, falla li għalih aħna importanti, il-mimmi ta' jnejh. Din il-fiduċja trid tkun it-tarka tagħna, trid tkun id-difiża tagħna fil-kumbattimenti li aħna niltaqgħu magħhom fil-ħajja. Ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni. X'inhi s-salvazzjoni? Il-ħelsien. Il-ħelsien. L-elmu li għatti r-ras, l-elmu li huwa sinjal ta' direzzjoni. Xi mexxina l qudiem fil-ħajja tagħna? Lejn xi mexxin? Jiena nibża illi ħafna drabi mhux biss fuq livell individwali, imma anke bħala poplu kultant nagħmlu għażliet li mhumiex ta' ħelsien, mhumiex ta' libertà, imma huma għażliet ta' skjavitu, għażliet tal-mewt li lilna jkissruna, għażliet li mhumiex ibbażati fuq il-fiduċja fit-tjubija tal-persuna, imma bbażati fuq x'jaqbel il-bowt ta' uħud jew ta' ħafna. Għaddejja diskussjoni bħalissa dwar id-dekriminalizzazzjoni hekk qegħdin insejħula tal-kannabis. Mhux se nidħol fil-merti tagħha, jiena biss nistaqsi. Għalli jista' jkun din mhix sinjal ta' tuħ ta' qalb fit-tjubija, fil-kapaċità taż-żagħżugħ illi waħdu li minnu nnifsu minn ġo fih għandu l-kapaċità għax tajilu Alla li jkun kuntent. U rridu norbtulu miegħu il-bżonn li jieħu sustanzi minn x'imkien ieħor minn barra li rid iħallas għalihom, li jibda jiddependi minnu, li jsir skjav tagħhom. Għax milu dak il-bniedem, ejduli minnu dak il-bniedem, laqas norbot fuq il-libertà tiegħi, fuq il-kapaċità tiegħi li niddixxerni b'mod liberu u b'mod matur. Minu dak il-bniedem li kellu tant edukazzjoni tajba, formazzjoni tajba, li kapaċi kollu luċidità
u sens kbir ta' oġġettività li kapaċi jagħżel dejjem u l-ħin kollu u bil-qies it-tajjeb mill-ħażin. Ejduli minnu dak li bniedem. Fl-istess waqt, għażla bħal din. Meta jien nibbaża id-divertiment tiegħi, il-kuntentizza tiegħi fuq oġġett, fuq sustanza, u mhux iktar fuq in-nifsi, fuq il-kapaċità tiegħi bħala persuna. Ejduli intom jekk dejn ix għażla favur il-ħajja, ix għażla favur il-libertà, is-salvazzjoni, l-elmu tas-salvazzjoni, jew inkella ix sempliċement għażla ta' kumdità, għażla li l-bniedem tkompli tażnu, tagħmlu għażien, għażla li l-bniedem toqtollu minn ġo fih dik ix-xewqa li jkun aħjar minnu nnifsu. Ejduli intom. Għażla li mhix l-għażla tal-impenn, mhix impenjattiva. Għażla li teħles lill-komunità, teħles lili, teħles lilna mir-responsabilità li għandna li nagħmlu minn kollox biex kull żagħżugħ, kull żagħżugħa, kull tifel u kull tifla ikollu l-kapaċità minn ġewwa fih mhux minn barra, illi jsejb is-sodisfazzjon, illi jsejb il-milja tal-ħajja tiegħu. U fl-aħħar, aqbdu x-xabla tal-Ispirtu li l-kelma ta' Alla. Jekk tridu tiġġieldu, mhux bil-pon, mhux bl-argumenti, mhux bil-filosofiji, jekk tridu tiġġieldu fis-sens tajjeb, jekk tridu targumentaw, jekk tridu titkellmu bil-kelma ta' Alla. Mhux minnu l-aqwa, minnu l-iktar f'saħħtu, min għandu l-iktar flus, imma tkellmu bil-verità. Ix-xabla tagħna tkun il-verità li toħroġ mill-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla hi ħajja u qawwija. Ta' aktar minn xabla b'żewġ tixfar u tinfet jgħidilna l-awtur tal-ittra lil-Lut. Salmidu l-lon u tifret l-ispirtu mill-enerġija. Tiddixxerni ix-xabla tal-kelma ta' Alla. Għalhekk kien kbir San George, għax irnexxielu jgħix ħajtu kollha din it-trasformazzjoni. L-armatura tiegħu ta' soldat Ruman bidilha tassew f'armatura tas-soldat ta' Ġesu Kristu. Jalla kull wieħed u kull waħda minna inkunu tassew, imma tassew Ġorġjani, tassew devoti ta' dan il-qaddis kbir. Nistqarru dak li nemnu, jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Santu minn Marija Verxni sar bniedem, salbuh għalina, bata Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tqien u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' mill-ċej. Amen. Fiduċja sħiħa fil-missier tagħna tas-sema, li tagħna kull don li aħna għandna bżonn, inresqu t-talbit tagħna bl-interċessjoni tal-Martri San George. Saħħaħ mulej li l-Knisja kollha tiegħek u bħal San George difensur tagħha żomma l-bot minn dak kollu li jista' jifrida minnek nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Missier ħanin kif lil San George tajtulna bħala l-martri fil-Knisja tiegħek rebbieħa, ħares wimla bl-imħabba tiegħek lill-Papa
lill-isqof tagħna, lill-presbiteri u lir-reliġjużi tagħna u lill-lajċi fit-taqbida kontra s-setat tal-ħażen nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares mulej fil-verità u l-ħniena lil dawk li jmexxu l-pajjiżna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati mulej lill-knejjes mifruda l-grazzja tal-għaqda bejniethom li tagħha tidher ġbija fil-qima li huma l-koll jagħtu lil San George nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O mulej fġieħ San George ikollok ħniena minn dawk li huma milquta minn mart jew inġustizzji, farraġhom u qawwihom fid-tbatijiet tagħhom nitolbu. Ħen mulej għall-benefatturi ħajjin u mejtin ta' din il-Knisja Ġorġjana u sawwa fuqhom kull barka u grazzja tas-sema nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox agħtina l-grazzja li kif li moddi mis-sirijietna sabu f'San George Martri difensur qalbini tal-fidi tagħhom. Hekk ukoll aħna nibqgħu sħaħ fil-fidi li huma waslulna bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddesom u lejda u l-offerti u bl-interċessjoni ta' San George Martri tiegħek
Għamel li din l-istess offerta qaddisa tnaddafna minn kull teba ta' dnub bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nisuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita lina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu sidna. Li minħabba x-xhieda glorjuża tal-isem qaddis tiegħu, il-Martir San George sofra u żamm sħiħ fil-qilla tal-uġieħ tal-eħrex moħqrijiet. Elibhom il-koll u sħaqlu li jiżżejjen bil-kuruna msebħa tat-tifkira dejjema. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-koll ferħana jfaħruk ismewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Il-koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Xandru bil-ferħa tiegħek, nistennew is-sama tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostli, ma' San Ġorġ Martri u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Per ipsum et cum ipso et in ipso, esti Deo Patri omnipotenti, et unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawi, jitqaddes ismek, tiġi saltmat, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħatjarina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-demm. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħek. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Tqarbilna mulej bid-don tiegħek tas-sema. Kolna ferħana fil-festa ta' San George Martri. Bl-ikla mqazza li għamilna xandarna l-mewt ta' ibnek. Għamel li nissieħbu miegħu fil-qawmin u l-glorja mal-qaddisin martri tiegħek bi Kristu Sidna. Eżis ħanistedinkom toqgħodu ftit bil-qiegħda. Huwa verament mument sabiħ dan. Huwa verament mument tal-qalbna li nerġgħu narawkom u narawna bħala familja. Intom rajtuna ħafna, aħna ftit inqas. Intom rajtuna mit-television, mill-internet, smajtuna, imma aħna ftit inqas. U allura huwa ta' ferħ kbir dan il-mument li nġbarna propju llum fjum il-martirju ta' San George fl-imkien mar-rajtana l-isqof li nixtieq nirringrazzjah ta' dawn iż-żewġ mumenti li qasammana l-bieraħ u llum tal-kelma mimlija kuraġġ imma mimlija wkoll impenn li huwa għamel u qasam magħna. Nixtieq ukoll nirringrazzja llum li djaknu li huwa magħna u ħansemmih għaliex bħallum ġimgħa flimkien ma' Patri Etienne, ma' Fra Etienne, jiġu ordnati saċerdoti. Żommuhom fit-talb, kif iżommu wkoll lis-seminaristi tagħna li qegħdin fis-seminarju Samuel u Wallis. Eżis, xtaqt naqsam ftit magħkom għaliex ftit ikolli ċans inkellimkom hekk. Il-parroċċja tagħna tafu kif inhi. Hija sabiħa x'għandha ħafna komunitajiet anki żgħar. Però fl-istess ħin ma jkollix tant ċans li lilkom li intom tant għandkom tant għal qalbkom dan il-post naqsam magħkom dawn il-ħsibijiet. L-ewwel ħaġa nixtieq naqsam magħkom li xtaqt ħafna nagħmlu dberik fid-djar tagħkom ikun mument sabiħ, però fl-istess ħin minkejja dan kollu se nsibu mezzi oħra kif nagħmlu mumenti importanti ta' laqa. U dan qed ngħidulkom ħalli tkunu tafu. L-arajjes tagħna fil-ġimgħat li għaddew kellna laqa magħhom, iltqajt magħhom personalment fi preparazzjoni għaż-żwieġ tagħhom, koppja. Fil-ġimgħat li ġejjin se nibda wkoll dawk li żewġu fl-aħħar 5 snin, 6 snin. Niltaqgħu b'mod personali, iva, anki b'mod speċjali dawk li forsi għaddew minn xi diffikultajiet f'dawn is-snin. Għalfejn le. U allura qed nippruvaw niġbru d-dettalji kollha biex nibdew mill-iktar fis u nipproponulhom mument jew inkella mixja fil-parroċċja tagħna. Nixtieq nirringrazzjakom li kontu magħna fit-3 jiem ta' tridu fil-mumenti ta' tagħlim. Grazzi mill-qalb lil Kanonku Joe Zammit li ta' messaġġ sabiħ f'dawn it-3 jiem u mimli enerġija. Nixtieq nirringrazzja ħafna lil kor, lil daw kollha li jieħdu ħsieb l-armar, volontiera, il-live streaming jirrikjeda ħafna xogħol u spejjeż. Illum indunajtu li l-screens mhumiex mixewlin għax dejjem b'xi ħsara, b'xi ħaġa minn hawn jew minn hemm. U allura dawn huma affarijiet it-teknoloġija trid ħin kollu magħha. Radio, bulletin, pages tal-parroċċa semmuhom intom l-abbatini, il-benefatturi kollha. Eżis, nirringrazzjakom il-qalb illi tant issostnuna. U fl-għeluq ta' dan il-messaġġ tiegħi xtaqt ngħidilkom żewġ affarijiet illi minn barra l-pastorali għaddejjin b'ħafna xogħol ieħor. U wieħed mill-affarijiet li konna qed naħsbu għalih fl-aħħar snin kien illi mar-restawr tal-faċċata nagħmlu żewġ affarijiet. Ir-restawr tad-dawl u dan ħabbarnieh, però kien hemm anki x'intoppi f'dan ir-rigward għaliex kollox irid permessi, kollox irid il-proċessi twal tiegħu illum, però wkoll xtaqna li l-ispazji li hemm għall-arloġġi jimtlew. U għalhekk fil-ġimgħa li ġejja, mhux ma dal-bulettin imma ma ta' wara, se jkollkom il-ħsieb ta' wara dal-proġett li se jsir. Proġett sempliċi,
imma fit-komplija ma dak li sar fil-bib tal-bronz mill-istess artist Gianni Grima, il-kunċett wara huwa il-milja ta' żmien. Ħanibqgħu mal-idea ta' żmien imma l-bniedem tal-lum m'għandux bżonn arloġġi biex ifakruh fid-deadlines li għandu biżżejjed u għamlulu tensjoni biżżejjed, għandu bżonn xi ħaġa li tagħmillu mistoqsija. Fejn int fi żmien ta' Alla? Fejn int fi żmien li Alla ħejja għalik sa mill-bidu u qed iħejja għalik għall-eternità. U allura dan se jkun mument punt sabiħ ħafna li jimbat meta ninawguraw il-faċċata, ninawguraw ukoll dan il-proġett. L-aħħar ħaġa, din is-sena kienet sena sabiħa immens. Il-COVID kienet providenzjali. Tgħidu li tista' tkun providenzjali, kienet providenzjali. Għaliex lilna tatna ċans li nibdew il-proġett fejn uħuk il-proġett tal-opri tal-ħniena. U nixtieq ikolli l-ħin għad nirrakkontalkom kemm nies imbidlu f'rodda l-proġett. Kemm nies kienu kontra ċerti kategoriji jew ma kienux jafu bihom u għamlu mistoqsija ftuħ ta' qalb. Nixtieq ngħidilkom li kien hemm familji mill-parroċċja tagħna illi aċċettaw f'darhom nies bla dar u ma tafux bihom. Kellna magħna għal 4 xhur persuna bla dar. Mednilkomx għaliex ma nkunux irridu mhux għal ftaħir imma il-komunità tkun parti iva imma ma nistgħux noqgħod ngħidu minnu l-fqir. Ma nistgħux. Imma dan hu frott tagħkom. U issa wasal il-mument li fin-novena ta' San Ġorġ ninawguraw bħala sinjal ta' Kristu, ta' x'għamel Kristu magħna l-ewwel 4 pitturi milli isiru fil-kopletti hawnhekk fil-lunetti tal-kopletti tal-bibien tal-ġnub. L-ewwel 4 li propju jissiġillaw dawn l-ewwel 4 proġetti li se nkunu bdejna tul din is-sena. Il-ħabsejn, il-mejtejn, il-barranin u jekk Alla jrid fit-8 ta' Mejju nibdew il-proġett dwar il-ħolqien, dwar id-dar komuni. U allura dawk minnkom li jixtiequ iħallsu xi waħda minn dawn il-pitturi li ħajkunu xogħol ta' Manuel Farrugia jikkuntattjawna għaliex dawn se jkunu wkoll bħala parti mill-proġett fejn uħuk. Nirringrazzjakom ħafna, nirringrazzjakom il-qalb, intom dejjem magħna taħt id-del ta' San Ġorġ ejjew inkomplu nimxu fil-Vanġelu, fit-triq it-tajba, it-triq tal-verità. Viva, viva San Ġorġ Martri! Nitolbu l-barka ta' Alla. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għexu fil-paċi ta' Kristu.